Kien il-ġurnal The Times of Malta li żvela kif il-Pulizija sospendiet lil Kurt Rizzo u li qed tinvestigah dwar suspett li seta' għadda informazzjoni lil traffikanti ta' droga periklu serju għal kollegi tiegħu. Rapporti jgħidu li Rizzo nstab pożittiv għal kokaina u ngħata l-police bail sakemm jissoktaw l-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ. Kurt Rizzo jifforma parti mill-Special Intervention Unit, it-taqsima speċjalizzata li tissejjaħ f'operazzjonijiet delikati fosthom rejds ta' droga u ħtif ta' persuni. L-Special Intervention Unit hija responsabbli wkoll mill-protezzjoni ta' persuni distinti u dawk li jkunu jeħtieġu protezzjoni minħabba riskju fuq ħajjithom. Sorsi viċin il-Pulizija kienu kwotati jgħidu lil Times of Malta li kxif ta' informazzjoni minn pulizija lil persuni involuti fil-kriminalità huwa meqjus bħala reat serju. Huma rrimarkaw ukoll li jekk dak allegat huwa minnu jfisser li appoġġja lil kollegi tiegħu f'riskju kbir, speċjalment ma' wieħed qis taqsima li ħdem fiha. Rizzo huwa t-tieni pulizija li fl-aħħar xhur kien investigat brabta ma' allegat kxif ta' informazzjoni lil terzi persuni. L-eks surġent Cherise Camilleri qed ħabbat wiċċa ma' akkużi fil-qorti dwar kxif ta' informazzjoni brabta ma' rejds tal-pulizija. Brabta ma' dan il-każ trassaqħol Ruth Baħaġar, sit ta' ġim mixli b'involviment f'organizzazzjoni kriminali u li korrompa pulizija. Kemm Camilleri kif ukoll Baħaġar qed jixħdu l-akkużi miġuba fil-konfront tagħhom.